Il-ġimgħa filgħodu ġie ppubblikat rapport mill-Kummissjoni Nazzjonali għall-Edukazzjoni li jitkellem fuq riżultati edukattivi li ħarġu minn analiżi bbażata fuq is-sena akkademja li spiċċat f'Ġunju tal-2012. Wieħed mill-iskopijiet tar-rapport huwa li jqabbel is-sitwazzjoni lokali ma' dik internazzjonali. Edel Kassar, il-kap eżekuttiv tal-Kummissjoni Nazzjonali għall-Edukazzjoni Għolja, saħqet li dan ir-rapport jixed l-importanza li l-istudenti jibqgħu jieħdu l-edukazzjoni tagħhom wara li spiċċaw il-livell sekondarju. Fissret kif dan ir-rapport huwa mezz ta' kif jgħin il-Gvern jifformula l-istrateġija edukattiva tiegħu. Mela, ir-rapport qed itina stampa ċara ta' sitwazzjoni tal-edukazzjoni fit-2012, ovvjament dawn l-istatistika ta' 2012 l-għandna f'idejna, però jagħtina wkoll indikazzjoni li l-edukazzjoni qed tikber, is-settur edukattiv fil-further and higher education qiegħed jiżdied u tgħinna wkoll nippjanaw tgħin il-Ministeru ġifieri aħna li nagħmlu suġġerimenti u nagħmlu isna il-policy id-direzzjoni fuq policy ġimgħat il-Gvern jiddeċiedi fuqha. Min-naħa tiegħu il-Ministru għall-Edukazzjoni Evarist Bartolo qal li fejn tidħol l-edukazzjoni terzjarja Malta da ma laħqitx l-għanijiet tagħha bi 33% jilħqu biss dan l-istadju. Qal ukoll li 44% biss tal-istudenti Maltin jirnexxilhom iġibu 6 levels biex ikunu jistgħu jmorru s-sixth form. Il-Ministru temm jgħid li l-Gvern qed jaħdem biex ir-rata ta' dawk li jażlu jitilqu mill-iskola kmieni iniżżilha l-livell ta' 10% sal-2020.